Is-sena 2022, is-sena li fiha se nħallsu 69 miljun euro l-Stewart Healthcare tal-etajnijom l-isptar Salluqa, l-isptar Kering Grek u l-isptar Ġenerali ta' Għawdex tal-ispiża minn Bwiet il-Maltino Għawċin żdiedet b'20 miljun euro fuq is-sena li għaddiet. Din il-kontinwazzjoni tanfiq għad-din tal-isptarijiet li qed jagħmel il-Gvern Laburista hija stramba ħafna meta wieħed jikkonsidra li sal-2017 l-NAO kien diġà sab madwar 60 każ fejn il-barranin kisru l-obbligi tal-kuntratt. Dawn is-60 każ kienu notati minn konsulent tal-Gvern stess. Skont ir-rapport, il-konsulent tas-saħħa qal l-NAO li kien sempliċement indika l-ilmenti dwar is-servizz tas-saħħa taħt il-VGH. Iżda sostna li dawn in-nuqqasijiet ma kinux jikkostitwixxu ksur fil-kuntratt peress li l-livell tas-servizz baqa' l-istess. Ir-rapport kollu tal-NAO huwa mimli b'eżempji ta' verżjonijiet konfliġġenti minn persuni li xogħolhom kien li jissolverjaw il-kuntratt tal-isptarijiet. L-NAO fil-fatt ikkonkluda li nuqqas ta' koordinazzjoni bejn il-Ministri tas-Saħħa u tal-Enerġija li fihom it-tnejn kien involut Konrad Mizzi li permettew li l-konċessjoni tibqa' proġett li ma jistax jiġi implementat, sitwazzjoni reparabbli fejn id-djufijiet amministrattivi u politiċi kienu faċilment sfruttati mill-Vitals. Fil-fatt, l-Awditur Ġenerali sab negliġenza kbira u nota kif bidliet konsistenti fil-kuntratt oriġinali firmat mill-eks Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi jiffavorixxew biss l-interessi tal-barranin u mhux tal-Maltin u l-Għawċin. Negliġenza waslet ukoll biex id-dokumentazzjoni ta' dak li inħema bejn tal-Labor u l-barranin ftit li xejn teżisti. L-NAO is li dan kien falliment serju fil-governanza. L-NAO waslitlu wkoll konferma li d-deal kien approvat mill-kabinett ta' iż-żmien, kabinett li fih kien hemm ministri u segretarji parlamentari li għadhom fil-kabinett sal-lum il-ġurnata. Fid-dawl ta' dawn in-nuqqasijiet kollha fl-2017, il-Gvern Laburista nagħta opportunità tad-deb biex l-isptarijiet jiġu lura ant il-Maltin u biex nifqu imberbqu l-miljuni. Iżda minflok tal-Labor sabu mod kif jibqgħu joħorġu l-miljuni din id-darba lil Stewart Healthcare.